Qed ngħixu f'kontradizzjoni bl-ekonomija timxi l qudiem imma faxex tas-soċjetà li qed jibqgħu fejn huma jew saħansitra jaqgħu lura. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija waqt laqgħa mal-imsieħba soċjali fl-MCESD fejn l-oppożizzjoni nediet id-dokument ta' qabel il-budget 2020 bit-tema A Balanced Economy, a Sustainable Society. Idrien Delija qal li qed ngħixu f'pajjiż b'surplus fil-finanzi tal-gvern imma d-deficit soċjali, ambjentali u istituzzjonali bitkabbir minn żvilupp bla pjan u bla rażan u bi gvern politika li jaffukata żejjed fuq l-immedjat mingħajr ma tqis il-bżonnijiet tal-ġenerazzjonijiet ta' għada. Illi rridu narraw kif nistgħu nibqgħu nimerħu fuq sma ġodda li mmorru aħjar. Għalli li f'pajjiżna qed tirrenja l-inkompetenza, nuqqas ta' pjanar, korruzzjoni istituzzjonalizzata, nuqqas ta' kuxjenza soċjali u diżrispett totali lejn l-ambjent, bi gvern li miexi bil-mentalità li tippremja li żjed lil min kapaċi jawweġ u jikser ir-regoli. L-ekonomija trid u tista' tikber b'mod li teleb kull sfida u mhux toħloq vittmi ta' suċċess, iddikjara Idrien Delija. Illi l-ambjent m'għandux għalfejn ikun vittma ta' suċċess, imma jista' jkun xprun illi jkunu li jinċentiva żvilupp ekonomiku. Il-Partit Nazzjonalista fid-dokument ta' qabel il-Budget 2020 joffri proposti għal konsiderazzjoni tal-Gvern sabiex jiġu indirizzati uħud mill-problemi identifikati. Fost dawn hemm il-proposta li kull sara jew xogħol part-time jiġi ntaxxat sa massimu ta' 10%. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għal Finanzi Mario De Marco ta' ħarsa dettaljata tad-dokument tal-Partit Nazzjonalista li ħares lejn l-iżviluppi fl-ekonomija globali u dik lokali, partikolarment lejn Brexit u kif dan jista' jħall impatt fuq pajjiżna. Maħniex oppożizzjoni biss reattiv, maħniex oppożizzjoni illi nirreaġixxu biss għal dak li jħabbar il-Gvern fil-budget tiegħu, iżda aħna wkoll oppożizzjoni proattiva għaliex qed noħorġu bl-idejat tagħna, bil-proposti tagħna, bil-viżjoni tagħna qabel l-istess budget. Id-dokument ħares ukoll lejn il-finanzi tal-Gvern fejn wieħed jara li l-infiq fuq l-ispiża rikorrenti qed ikompli jirranka brata maġla ħafna. Dan apparti li analizza l-isfidi li hemm foqsma importanti u jħares lejn problemi bħal żieda fin-nies fir-riskju tal-faqar f'pajjiżna, l-afsa fuq il-pagi u l-inflazzjoni. Fl-ħarnet id-dokument ħares ukoll lejn is-setturi prinċipali ekonomiċi ta' pajjiżna, inkluż is-settur finanzjarju u dak tar-remote gaming li qed jaffaċċjaw teddida serja.